Gżira żammew il-pass ma ta' fuq hekk kif elbu lil Ħamrun 2-1 li min-naħa tagħhom komplew bil-fażi pjuttost negattiva tagħhom u ma kellhom riżultat favorihom li kien imdawwar kontrihom biex bekk baqgħu f'nofs il-klassifika. Fit-58 minuta Ħamrun fetħu l-iskor permezz tal-Lajden Mikallef li b'ġmiel ta' xutt mill-limit tal-kaxxa l-kbira ħalla lil kulħadd iħares u tefa' l-ballu fir-rokna tax-xibka. Okoye daħal tajjeb fil-kaxxa mix-xellu 10 minuti wara u kien imwaqqa minn Tristan Karwana bir-referi Fjodor Zammit jipponta lejn iċ-ċirku tal-kaxxa għal penalti għal Gżira. Is-solitu Amadou Samb ma żbaljax taħt il-pressjoni u skurja b'xutt fil-baxx fir-rokna. Is-sostitut Haruna Garba, ex-plejer ta' Ħamrun tar-rebħa lil Żerjani meta kien l-ewwel wieħed li laq il-ballun bir-ras fil-kaxxa żgħira wara konfużjoni miż-żewġ settijiet ta' plejers biex bekk skurja t-tieni gowl għal Gżira. Fost iċ-ċelebrazzjonijiet il-coach ta' Ħamrun għadda xi rimarki lir-referi u ta' dan spiċċat keċċa.